ninsabu propju ġewwa l-mosta Technopark sabiex niltaqgħu mal-amministrazzjoni ta' Altern Limited li jogħġobhom jisponsorjaw spazju f'dar Bjorn il-ġdida. Ejjew miegħi. Tajdilna naqra x'tagħmlu bħala Altern Limited? Altern hija kumpanija li twaffqet madwar 10 snin ilu. Fija għandna prinċipalment tliet pilassi naħdmu fuq tliet pilassi. Waħda hija r-riċerka fejn naħdmu ħafna to develop prodotti ġodda fl-area tas-sostenibilità. It-tieni huma servizzi fejn noffru servizzi l diversi kumpaniji kbar użgħar f'Malta, speċjalment fl-area ta' dak li ngħidulu energy auditing u energy management, ġifieri ngħinu kumpaniji kif ikejlu u jimmanaġġjaw aħjar l-enerġija tagħhom u t-tielet hija t-teknoloġija fejn implementaw numru ta' teknoloġi differenti dejjem taħt l-umbrella ta' sostenibilità u dak li ngħidulu renewable energy. Tkellimna fuq x'tagħmel Altern Limited, forsi tista' tgħina ftit iktar informazzjoni u kif se tkunu għettejnu lil dar Bjorn. Aħna fuq ir-riċerka niffukaw daqsxejn fuq l-intejbu l-prodotti tagħna. Nużaw il-fondi biex nistgħu nkattru il-prodotti tagħna u fil-fatt waħda mill-prodotti li aħna nipprovdu hija Shape Lamp li hija prodott ġdid tad-dawl tagħna fejn aħna nagħtu l-konsumatur iċ-ċans li jiddiżinja l-lampa tiegħu u fil-waqt li jkun jista' joħroġ lampa li hija tailor-made għalih. Fuq is-servizzi li nagħtu aħna ngħinu lin-nies u lill-kumpaniji biex jagħmlu d-diżinn tagħhom fuq l-elettriku u l-ilma tad-dar tagħhom jew tal-binja tagħhom. U għal daqstant aħna l-għajnuna tagħna lil dar Bjorn ħatkun propju fuq dil-erja fejn issa li għandu dar ġdida qed tikber aħna ħanatu l-għajnuna tagħna fuq din il-biċċa. L-aħħar biċċa hija t-teknoloġiji fejn aħna naħdmu fuq il-pannelli tad-dawl u l-LED lighting. Aħna ngħinu lill-kumpaniji u lin-nies sabiex ikunu jistgħu nippjanawlhom bl-aqwa mod possibbli id-diżinn tagħhom ta' kif ħajibnu l-affarijiet u mbagħad aħna nimplementaw billi nagħmlu l-installazzjoni għand il-post tagħhom. Kif ġietkom l-idea li tgħinu lil dar Bjorn il-ġdida? Aħna ġitna l-idea li ngħinu lil dar Bjorn għax aħna nħossu li bħala kumpanija bħala Altern irridu nagħtu lura lill-organizzazzjonijiet li jgħinu lin-nies. Għal daqstant aħna bl-espertiż tagħna u dak li nafu nagħmlu ħanatu lura bli nafu nagħtu. Tammonta donazzjoni li se tkunu qegħdin tagħtu. Jiena il-Bjorn nafu diversi snin u ejja ngħidu I follow him closely, xogħol siew li jagħmel ħafna fl-area tal-lajnuna fl-ALS. Meta approċjani fuq il-proġett li kien ilu jipprova jipproġetta, aħna mill-ewwel konna interessati nippruvaw nagħtu minn dak li nafu aħna sabiex nimplementaw ngħinu f'dan il-proġett. Fil-fatt ħankunu qed ngħinu f'diversi servizzi relatati mal-inġenerija u sostenibilità sabiex we make sure ejja ngħidu hekk li l-binja tkun l-iktar ta' użu għan-nies hemmhekk imma wkoll tkun sostenibbli kemm jista' jkun. Id-donazzjoni tagħna tammont għal madwar aktar minn 45,000 euro u din hija f'diversi servizzi relatati mal-area tal-inġenerija fejn aħna qed indaħlu u mpoġġu l-esperjenza tagħna f'dan is-settur fl-area tas-sostenibilità. U allura se jkolli nsaqsik kliem se jkun il-post li ħad tkunu qed tisponsorjaw fid-dar il-ġdida. Kienet mistoqsija interessanti li kien saqsini wkoll Bjorn, fil-fatt ovvjament l-input tagħna qed ikun fil-binja kollha mill-area fejn hemm il-pool, mill-bini, mill-lighting u ejja ngħidu hekk il-preġju tagħna hi li b'xi mod jew ieħor qed ngħinu f'kull settur. Għal daqstant uffiċjalment ejja ngħidu hekk aħna ddeċidejna nisponsorjaw it-terrace area għax nemmnu ħafna li l-użu tal-ispazji barra huwa importanti u importanti ħafna kemm għas-saħħa fiżika kif ukoll is-saħħa mentali u dik hija importanti ħafna wkoll. Kif spjegaw ukoll il-kollega tiegħi ftit qabel għandna
brand ġdida li ħloqna aħna li jisima shapelamp.com fejtat il-faċilità li n-nies jiddiżinjaw id-dwal tagħhom li jkunu customized speċifikament għalihom. U għal dan il-proġett u Bjorna Dula Qasja fuq din, ħankunu qed nagħtu shapelamp b'xejn għal Djar Bjorn li ħadd tiġi ddiżenjata minn għand Bjorn speċifikament, ħanibnu aħna u ninstallawha fil-post hemmhekk, ġifieri għal daqsant ukoll ħankunu qed nagħtu shapelamp. Proset ħafna forsi tista' tgħidli messaġġ għal negozji oħra bħalkom li jistgħu anki jgħinu bid-donazzjonijiet tagħhom. Iva, ovvjament negozji kbar użar kulħadd jista' jgħin bil-mod kif jista' l-aħjar jekk hux bi-flus speċifikament jew b'servizzi jew b'knowledge jew b'prodotti li għandhom aħna jiena nħeġġeġ il kulħadd biex jipprova jagħti kemm jista' jkun minn dak li għandu dak li qed jipprova jagħmel Bjorn hija xi ħaġa xi għall-komunità kollha u għal daqsant inħeġġeġ il kulħadd biex jipprovaw jgħinu kemm jista' jkun il-li. Nirringrazzjak ħafna u Proset. Inti tista' tkun il-proprjetarju ta' waħda mill-kmamar ġewwa Dar Bjorn. Donazzjoni ta' 10,000 euro, ismek jew il-logo tal-kumpanija tiegħek ikun jista' jiġi mnaqqax fuq wieħed mill-bibien tal-kmamar ta' Dar Bjorn. Naqqax ismek f'Dar Bjorn ġdida. Bi plex ta' 500 euro ismek jiġi mniżżel ġewwa Dar Bjorn u semmuk fuq televiżjoni u l-mezzi ta' social media. Dar Bjorn, kumpanija tiegħek!